Il-Gvern qed jipproponi li l-membri appuntati mill-Prim Ministru fuq il-Kunsill tal-Università ta' Malta jonqsu bin-nofs bħala parti minn sensiela ta' bidliet li mistennija jagħmlu minn din l-istituzzjoni edukattiva aktar demokratika u parteċipattiva. Din il-proposta tinsab fl-abbozz ta' liġi ġdid li ġie ippubblikat bħala parti mir-riforma tal-Università u xhur ta' konsultazzjonijiet mal-partijiet konċernati. Fil-fatt, l-abbozz ta' liġi ser inaqqas is-saħħa tal-Gvern fl-operat u d-deċiżjonijiet tal-Università sabiex jiżdied l-irwol tal-istudenti u l-istaff akkademiku. Dan hekk kif in-numru ta' membri tal-Kunsill innominati mill-Gvern ser jinżel minn 14 għal 7 posthom jimtela minn studenti u partijiet oħra mhux governattivi. L-abbozz ta' liġi qed jipproponi wkoll li l-Rettur tal-Università jinħatar mill-kulleġġ elettorali magħmul minn 10 membri tal-istaff akkademiku, 10 membri tal-istaff amministrattiv, 10 studenti, 7 membri maħtura mill-Prim Ministru u membru mill-Kunsill Nazzjonali għall-Ħiliet. Għall-kariga ta' Rettur jistgħu jibdew japplikaw il-professuri kollha li għandhom kondotta tajba. Ir-riforma tipproponi wkoll it-twaqqif ta' Kumitat Strateġiku Finanzjarju biex iħejjeb pjan strateġiku istituzzjonali għall-Università kull 3 snin fosthom baġit finanzjarju mifrux fuq 3 snin u pjan akkademiku annwali. Tipproponi wkoll it-twaqqif ta' Kumitat Eżekuttiv biex jieħu deċiżjonijiet ta' kuljum ta' natura amministrattiva bil-poteri ta' dan il-Kumitat ser ikunu iddelegati lill-Kumitat Eżekuttiv mill-Kunsill minn żmien għal żmien. Il-bordijiet tal-Fakultajiet issa jridu jibdew jikkonsultaw mal-partijiet interessati qabel ma jiddeterminaw l-istudji u l-kontenut tal-istudji tal-Fakultajiet. Iżda fuq kollox id-deċiżjonijiet li jieħdu l-istrutturi universitarji mhux ser jibqgħu dawk finali hekk kif għall-ewwel darba l-Università ser ikollha sistema ta' appell li toffri serħan tal-moħħ lil kull min imiss mal-Università. L-abbozz finali se jerġa' jmur għall konsultazzjoni pubblika qabel jgħaddi mill-Parlament.